Kien ftit wara il-11 tal-ħamis filgħaxija meta il-mexxejja Ewropej fis-summits tal-Kunsill Ewropew fi Brussell qablu dwar it-tliet karigi għoljin tal-Unjoni Ewropea dawn huma Ursula von der Leyen, Antonio Costa u Kaja Kallas. Il-Ġermaniża von der Leyen se terġa' tkun il-President tal-Kummissjoni Ewropea għal 5 snin oħra wara li diġà kienet f'dan l-irwol fl-aħħar leġislatura. Jekk von der Leyen tkun approvata mill-Parlament Ewropew, tkun biss it-tielet President tal-Kummissjoni li se sservi għat-tieni leġislatura wara Jacques Delors u José Manuel Barroso. B'dan ifisser li von der Leyen se tkun l-ewwel mara li se tagħmel dan. Von der Leyen għandha 65 sena u fil-Ġermanja servit bħala Ministru taħt il-Gvern Federali ta' Angela Merkel bejn l-2005 u l-2019 sakemm ġiet eletta f'dan l-irwol fl-Unjoni Ewropea. Fl-ewwel leġislatura tagħha bħala President tal-Kummissjoni Ewropea iżżaret pajjiżna darbtej. F'Settembru tal-2021 von der Leyen ġiet Malta fejn approvat il-pjan tal-kupru u reżiljenza ta' pajjiżna. F'konferenza l-aħbarijiet fil-Barakka ta' fuq flimkien mal-Prim Ministru Roberta Bela, von der Leyen fissret il-pjan ta' Malta bħala aktar wieħed favur l-ambjent fost l-Istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea. F'Settembru li għadda, il-President tal-Kummissjoni Ewropea ukoll ġiet f'pajjiżna għall-laqgħa tal-pajjiż tan-nofsinhar tal-Unjoni Ewropea il-Mediterranean. Fil-marġini ta' din il-laqgħa von der Leyen kienet żaret l-iskola primarja tan-Natur Għawdex fejn sar xogħol ta' rinnovar minn fondi Ewropej. Hawnhekk f'konferenza l-aħbarijiet, il-President tal-Kummissjoni Ewropea sejħet bħala eċċellenti il-pjan tal-kupru ta' pajjiżna b'70% minnu iddedikat għall-ambjent u l-qalba diġitali. F'wieħed mid-diskorsi annwali tal-Istat tal-Unjoni, von der Leyen innotat ir-riformi favur it-tisħiħ tas-salt nadrit li għamel pajjiżna fl-aħħar snin u tennit li Malta issa hi eżemplari f'dan ir-rigward. Bin-nomina mill-Kunsill Ewropew issa jmiss lill-Parlament Ewropew li approva lil Ursula von der Leyen. Jekk ma jkunx hemm qbil il-mexxejja Ewropej, irridu jinnominaw persuna oħra għal dan l-irwol. L-eks Prim Ministru Portugiż Antonio Costa se jkun qed jieħu post Charles Michel bħala President tal-Kunsill Ewropew mill-ewwel ta' Diċembru li ġej. Costa għandu 62 sena u kien Prim Ministru tal-Portugal bejn l-2015 sa April li għadda u kien is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Soċjalista fil-Portugal għal kważi 10 snin u kien ukoll is-Sindku ta' Lisbona. Bħala Prim Ministru tal-Portugal u żar pajjiżna fi frar tal-2017 fost il-mexxejja Ewropej li attendew għal summit informali tal-Kunsill Ewropew taħt il-preżenza Maltija tal-Unjoni Ewropea bejn Jannar u Ġunju ta' dik is-sena. Sentej wara f'Ġunju tal-2019 Costa reġa' sar pajjiżna għal laqgħat tal-Med7 li saru fil-Belġ de Kastilja fil-Belt Valletta. Antonio Costa kien ukoll f'Malta f'Settembru li għadda waqt il-laqgħat tal-Med9 li saru fil-Belġ de Kastilja u fl-Imdina. Il-Prim Ministru attwali tal-Estonja Kaja Kallas se tkun ir-rappreżentant qoli tal-Unjoni Ewropea għal politika ta' sigurtà imistennija tieħu post l-Ispanjol Josep Borrell li kien f'dan l-irwol fl-aħħar 5 snin. Kallas għandha 47 sena u ilha Prim Ministru f'pajjiżha mill-2021. Bħal fil-każ tal-President tal-Kummissjoni Ewropea irid jittieħed vot fil-Parlament Ewropew dwar in-nomina tar-rappreżentant qoli tal-Unjoni. Dawn in-nomini ma ġewx sorpriża hekk kif fl-aħħar ġimgħat l-ismijiet tagħhom issemmew kemm il-darba u sa din il-ġimgħa stess rapporti internazzjonali qalu li kien hemm qbil rigward dawn it-tlieta li huma. Rapporti fil-medja internazzjonali rrappurtaw ukoll il-Prim Ministru Taljana Giorgia Meloni u l-Prim Ministru Ungeriż Viktor Orban ma qablux dwar dan. Intqal li Meloni ivvutat kontra Costa u Kallas waqt li astjeniet dwar von der Leyen. Minnaħa tiegħu Orban ivvota kontra von der Leyen, astjena dwar Kallas u qabel dwar Antonio Costa. Dwar ir-rwol ta' President tal-Parlament Ewropew li fl-aħħar snin kien okkupat minn Roberta Metsola, il-Kunsill Ewropew ma jivvutax u min jokkupah irid jiġi elett mill-membri parlamentari Ewropej infushom.